Il-gwerra miftuħa fil-Partit Nazzjonalista komplet tieħu s-sura tagħha meta fuq l-istazzjon tal-partit stess l-eks segretarju ġenerali Clyde Puli għamel nofsija jattakka lil-fazzjoni ta' Simon Busuttil. Saħansitra il-preżentatur staqsa lil Puli domanda li qallu li ma rridx jimbarazzah biha dwar il-firda fil-partit f'Tal-Pjetà. Iżda Puli dlong fetaħ attakk fuq dawk li fil-Partit Nazzjonalista fi kliemu jaħsbu li għandhom id-dritta fl-għażla tal-kap. Sena millek mistoqsija ftit diffiċli u ma rridx nimbarazzak. X'inhi r-raġuni li r-riżultat għat-tmexxija tal-partit ma kienx aċċettat u din issemmija wkoll fl-ittra tiegħek. Ir-raġuni eżatta jiena ma nistax ngħid illi nafa, imma kultant nissuspetta li hemm ftit għax ftit daw fil-verità huma ftit influenti. Illi għandhom ċertu sense of entitlement. Għajdi ġifieri. Illi jaħsbu li bid-dritta il-kap tal-partit irid ikun magħżul minn fost dawk il-ftit. Puli qal li tal-fazzjoni Busuttil ħadmu għall-interess tagħhom u mhux tal-partit. Meta provajna nagħmlu xi ħaġa tajba, meta għamilna pass il quddiem da kombinazzjoni għala xi ħaġa illi ma tkun tejn il-partit xejn mhux li da finalment. U naħseb li dak huwa ħażin, dak mhux meta wieħed itħares l-interess tal-partit, l-interess tan-nazzjoni, naħseb li min jagħmilhom dawk ikun qed iħares l-interess individwali tiegħu. U għażiet jakkużhom li waqt li jitkellmu ħafna dwar id-demokrazija u r-rule of law ma jridux jirrispettaw il-vot demokratiku tat-tesserati. Aħna nirrappreżentaw lil dawk in-nies, kif nieqfu nirrappreżentawhom? Allura għandna problema. Allura maħniex demokratiċi. Allura ma nemnux fir-rule of law. Puli kompla jesponi l-ġlied fl-istamperija u jispjega l-bsaten fir-roti li sab Delija mill-istess fazzjoni ta' Simon Busuttil. Bl-għażla tal-leadership għall-ewwel darba mit-tesserati fejn sfortunatament mhux kulħadd ġab ruħu kif kellu ġib ruħu. Kont inni nara ċerti ċirkostanzi fejn kolli ngħid li rajt ċerta nuqqas ta' rida tajba minn numru ta' nies. Illi nerġa' ngħid they should have known better. Kellek sfidi li sfortunatament inħolqu wara il-tellieq għal-leadership li kien hemm fl-2017 illi baqgħu ma fiqux kemm kellhom ifuqu. Puli qal li f'dawn is-sentejn u nofs tal-amministrazzjoni Delija it-tfixkil ma stenniex u pretenda li kulħadd jiġbed ħabel wieħed wara l-kap. Imma li xi wħud ifixkluk who should know better. Dik ma stennejtix. U kont nippretendi, iva nippretendi, dik il-kelma nuża, illi kulħadd jaddilu dik l-esperjenza tiegħu. Clyde Puli fetħilha fuq ta' Busuttil ukoll dwar is-surveys u l-mod kif qed jużawhom kif u meta jaqbel lilhom biex itajru lil Delija. Issa dakinhar min irredikolani, min prova jżeblaħni, min qal li Clyde Puli ferħan bir-riżultat ta' Mejju. Ma safrattant f'jannar li għadda reġgħu ġew dawk ir-riżultati li kont qed insemmijien. U dawn f'daqqa waħda kull ħabbeda jikwothom dawn is-surveys. M'għadux Clyde Puli biss issa, qed jikwotaw. Puli kompla jiftaħ in-nar fuq ta' Busuttil li kellhom il-partit f'idejhom sal-elezzjoni ġenerali li għaddiet u qal li dawn imlew rashom brebħa f'Ġunju ta' 3 snin ilu. Tal-2017, elezzjoni ġenerali illi kien hemm kważi min twebbel illi seta' jirbaħha. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.